Fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ ta' Joseph Bonnici li jinsab mixli bil-qtil ta' ommu Marja Lourdes u oħtu Angel fis-26 ta' Marzu li għadda. Quddiem il-Maġistrat ġew mifsud, l-Ispettur Keith Arno qal li mill-investigazzjoni tħareġ li l-imputat kien ilu jippjana l-omiċidju għal ġimgħat sħaħ. Fost oħrajn huwa kien diġà ħaffer il-ħofra li fiha difen lill-ommu u lill-oħtu. Qal ukoll li Bonnici bena l-arma huwa stess b'tali mod li ma tagħmilx ħoss. Arno ikkonferma kif kien l-imputat li rrappurtom nieqsa ftit jiem qabel instabu mejta falqa fil-limiti ta' ħalaxa. Xed li dakinhar tad-delitt l-akkużat qata s-salvavita tad-dar u firex xi xkejjer fil-ġardina. Dan wassal biex oħtu niżlet tara x'ġara u sabet lil huwa mawċċa. Kien hawn li spara żewġ tieri f'ras oħtu. Hawn mara l-ommu u hekk kif xirfet fil-ġardina ta' tir f'rasha. Sabiex ikun ċert li qatilhom, Tom daqqit ta' mazza f'rashom. Hawn tefa' l-katavri f'garbage bag fil-bagol tal-karozza u daħal jorqod sakemm waslet it-tfajla tiegħu. Mal-it-tfajla daħlet id-dar, irħiela lejn l-inħawi ta' trejqet Santu Kristu fil-Gudja u difen il-katavri tagħhom fuq xulxin u għattihom bi ftit ġebel. Arno qal li l-għada l-imputat ħasel il-ġardina power wash u ħaraq l-xkejjer biex jeqret l-evidenza. Qal li l-arma tan-nar instabet qrib il-post fejn difinhom waqt li l-mazza instabet fl-impjant tal-waste serve. L-Ispettur Arno żied li fuq il-katavru ta' Marja Lourdes instabu aktar minn 4,000 euro. Fil-qorti intqal li Bonnici qal lill-pulizija li għamel dan l-att għax fost oħrajn kien meddet minn oħtu li se tagħmel rapport li prova jabbuża sesswalment. Qalilhom li ma rridx jispiċċa il-ħabs u ommu kienet iżomma oħtu. L-Ispettur John Spiteri xedt li l-imputat mar jirrapporta l-għajbin ta' ommu u oħtu fl-assa taż-Żejtun. Xedt li rċieva telefonata mingħand Paul Bonnici, missier l-imputat li jinsab il-ħabs, jiskonta sentenza dwar omiċidju doppju ieħor ta' ġirien tiegħu u qallu x'seta' wassal għall-għajbin tagħhom. Qallu li ftit qabel inqatet kawża kontrihom u kellhom iħallsu 80,000 euro lil qraba tal-persuni li qatel. Bonnici qallu wkoll li ż-żewġ uliedu ma kellhomx relazzjoni tajba flimkien. Spiteri xedt ukoll li l-aħħar filmat fuq il-kameras tas-sigurtà ittieħdu dakinhar tal-qtil fid-29 ta' filgħaxija. Xedt li l-vittmi kienu jidhru lebsin il-piġama u xejn ma kien jidher suspettus. Is-suspett li l-akkużat seta' kien il-moħħ wara l-qtil seħħ meta l-ġimgħa 29 ta' Marzu waqt li Bonnici kien ma' tfajla fil-karozza quddiem l-assa, it-tfajla tiegħu Amanda Camilleri infaqet tikbi. Kien hawn li l-Ispettur Spiteri resaq lejn il-karozza u arresta l-imputat li min-naħa tiegħu qallu li se jieħdu fejn jinsabu l-katavri. Lill-Pulizija qalilhom kif dakinhar tas-26 ta' Marzu sellem lill-ommu. L-Ispettur Spiteri qal li Bonnici stqar mal-Pulizija li l-eks tfajla tiegħu kienet għamlet suwiċidju fir-residenza tiegħu minħabba ommu. Dan għax ommu qatt ma rriditu magħha. Huwa għadda lill-Pulizija koppji tan-noti li ħallit l-eks tfajla tiegħu qabel is-suwiċidju. Is-seduta kienet ikkaratterizzata wkoll mix-xhieda ta' Amanda Camilleri, it-tfajla tal-imputat. Qalet li t-tieni darba li marret l-assa infaqet tikbi u l-imputat beda jidilha skużani fil-waqt li qabada dak li ddeskriviet bħala total breakdown. Qalet li kemm damu rrappurtati nieqsa l-vittmi, l-imputat ma waqafx iduru jaqgħad. Hinn minnhom l-imputat infaqa jikbi meta Amanda bdiet tiddeskrivih b'aġġetti pożittivi. Qalet li kienet marfa dwar l-allegata abbuż fuq oħtu u li affaċċjatu bih. Qalet li kienet taf ukoll bis-suwiċidju tal-eks tfajla u ommu kienet qaltilha li ma kienitx tixraqlu. Dan għax fost oħrajn ma kienitx taħdem. Qalet ukoll kif darba minnhom semetlhom tgħid lil-bina li ta' ma ġenbhom qed jaqbżulhom fuq il-bejt. Fis-seduta ta' tnejn xedu wkoll l-uffiċjali mit-taqsima tal-forensika, l-Assa taż-Żejtun u l-iskwadri ta' kontra l-vizzji u l-omiċidji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.